Dan is-summit se jerġa' jkun fuq l-immigrazzjoni li juri kif issa f'daqqa waħda il-kwistjoni tal-immigrazzjoni telat propju fil-quċċata tal-prijoritajiet politiċi tal-Unjoni Ewropea. Eżattament fejn ridniha aħna u fejn ilna aħna is-snin bħala pajjiż nimbuttaw biex tkun. Hekk għandu jkun. L-Unjoni Ewropea din l-isfida trid telibha darba l dejjem u biex tagħmel hekk jeħtieġ li kulħadd ipoġġi madwar mejda u jieħu l-istess deċiżjoni. Irridu wkoll naraw però li mhux jittieħdu d-deċiżjonijiet u mbagħad jitħallew fuq il-karta, id-deċiżjonijiet iridu jiġu implementati. U jien jidhirli wkoll li wasal il-moment li l-Unjoni Ewropea tkun ferm u ferm iżjed ambizzjuża fuq x'inhi l-kawża ta' dan kollu u mhux biss il-konsegwenzi għax xi kultant naraw illi noqogħdu niddiskutu il-konsegwenzi ta' x'se nagħmlu wara li jidħlu dawn l-eluf kollha ta' nies. Imma ma nitkellmux biżżejjed fuq x'qed jikkawża il-wasla ta' dawn l-eluf ta' nies u dak jinkludi il-ħarsien sura ta' nies tal-frontieri tagħna, jekk hux il-frontiera marittima Maltija jew jekk hix il-frontiera tal-art, pereżempju bejn il-Greċja u t-Turkija. Irridu naraw li l-frontieri esterni tagħna ikunu imħarsin sew. Irridu naraw il-kawża wkoll ta' minn fejn ġejjin dawn in-nies u x'nistgħu nagħmlu biex il-pajjiżi minn fejn ġejjin jew li jgħaddu minnhom ikunu pajjiżi illi aħna nkunu nistgħu nitkellmu magħhom u ngħinuhom iqumu fuq saqajhom. Għaliex inkella ser jibqgħu ġejjin. U jekk irridu illi dan l-influss jitnaqqas u jitwaqqaf, irridu naraw il-kawża fil-pajjiż minn fejn qegħdin jitilqu. Dan huma l-affarijiet illi iddiskutejna llum fis-summit tal-Partit Popolari Ewropew u illi l-mexxejja tal-gvernijiet tal-Partit Popolari Ewropew ser jieħdu magħhom fil-Kunsill Ewropew illi qiegħed isir proprju bħalissa.